moja się firma. Sadni għaddej, kieku tafu kem batej, u minxie xaddej. Grazzi li għazizu li tkunu mara, Extra Sajf. Extra Sajf, wedni kon fil-bidu li nittrattaw suġġetti ta' sajf. Ma naħseb li tablu miej li kena sajf sħun. Kenna sajf li ċertu ma kienx sieb nitkellmu dwar il-politika, issa din Settembru, u naħseb li ma nistgħux naħarbu minn suġġett li baqa' magħna tul l-aħħar snin, u llum qegħdin proprjament fl-uffiċini tal-FIAU. L-ewwel darba li talment tħallna fl-uffiċċju tal-FIAU, tista' tgħid hija aġenzija li ftit li xejn konna nafu dwarha. Ftit li xejn konna nafu kif taħdem, x'inhu huma l-funzjonijiet tagħha. Ċertament kienet f'nofs kontroversi, f'nofs tejjer li ħallew impatt fuq mhux biss id-dibattitu politiku iżda anke fuq ħafna rapportaġġ fil-medja. U proprja llum qegħdin fl-uffiċċju, fl-uffiċini, u miegħi għandi Kenneth Farrugia, direttur tal-FIAU, ningrazzak talli aċċettajt li niġu hawn inkellmu. U Alex Manjon li huwa Head of Policy and Strategy fl-FIAU u flimkien ħan nipprovaw nittrattaw kemm jista' jkun mod kemm jista' jkun kalm u oġġettiv dwar l-FIAU, dwar ix-xogħol, dwar il-viżjoni, dwar il-funzjoni il-raġuni. Kieku kelli niltaqa' miegħek l-ewwel darba li mhux il-każ imma u nistaqsik FIAU għalfejn x'funzjoni min huma. X'kienu, se jkunu, kif tirrispondini? Mela, l-ewwel nisgrazzi tal-istedina tiegħek għal dan il-programm. Nirringrazzjak waħda mill-prijoritajiet tagħna wkoll għax aħna nibidlu ma' żminijiet ukoll huwa li konna interazzjoni ma' ġurnalisti u mal-medja sabiex anke in-nies hemm barra tifhem aħjar aħna x'nagħmlu. L-FIAU x'inhi? L-FIAU għandna diversi responsabiltajiet, prinċipalment. Għandna żewġ roli, ħalli f'idejn Alex biex jiddiskrivi r-rowls tagħna, jien li nixtieq ngħid huwa kif inbidilna, jiġifieri l-FIAU tal-lum naħseb hija totalment differenti ma' l-FIAU imqabla ma' 10 snin ilu, kif qed tinsew tajjeb. L-FIAU llum pratikament naħseb hekk istaqsi jkun min istaqsi f'Malta jaf li teżisti l-FIAU. Forsi 6 snin, 7 snin ilu kienet qisha entità Moħbija. Li parzjalment naħseb ix-xogħol tagħna hekk għandu jkun. Jiġifieri m'għandniex aħna naħdmu f'intelligence, naħdmu f'analiżi li hemmhekk is-sigrit ta' dik l-informazzjoni huwa priorità assoluta għalina għaliex at the point li dak nuru x'qegħdin nagħmlu fuq investigazzjoni jew fuq każ partikolari hemmhekk tkun qed timpattambat fuq l-eżitu tal-investigazzjoni anke meta tittieħed mill-pulizija. Biex forsi ntik ukoll, biex forsi tispjega ftit ukoll l-affarijiet mod iktar ċar mhux biss għalija ma' telespettaturi. Importanti naħseb li tenfasizza wkoll li sa fejn għandkom poteri eżekuttivi. Fis-sens meta ngħid poteri eżekuttivi biex nagħti eżempju ta' poteri eżekuttivi. Pulizija pereżempju għandhom poter eżekuttiv, jistgħu iħarku persuna. Jistgħu jagħmlu jieħdu azzjoni fil-waqt li kumitat li jagħti pariri u jieqaf hemm. Naħseb importanti tenfasizza dan it-tip ta' rwol tal-FIAU. Grazzi tal-istedina u nsellem tal-ispettaturi li tisergu dan il-programm. Forsi qabel nitkellem dwar l-FIAU Maltija tajjeb li nispjegaw x'inhu l-konċett ta' Financial Intelligence Unit. Pratikament, in terms ta' international standards, maħruġa mill-FATF u anka leġislazzjoni tal-Unjoni Ewropea, kull pajjiż huwa mistenni li jkollu Financial Intelligence Unit. U l-rwol primarju ta' Financial Intelligence Unit huwa dak li jirċievi rapporti dwar suspetti ta' ħasil ta' flus jew finanzjar ta' terrorizmu minant entitajiet u operaturi fil-servizzi finanzjari u operaturi oħra.
Lokali u internazzjonali wkoll? Lokali, lokali. Però mbagħad ovvjament għandek kuntatti ma' FIUs barranin, għax ovvjament meta nitkellmu dwar ħasil ta' flus, qed nitkellmu dwar rejat li ħafna drabi huwa rejat li jmur lil hinn minn ġurisdizzjoni waħda. Ġifieri importanti li meta qed nagħmlu xogħolna qegħdin ninterektjaw u ngħaddu informazzjoni, nirċievu u nassistu FIUs oħra barranin. Però l-irwol primarju ta' kull Financial Intelligence Unit huwa li jirċievi dawn is-suspetti dwar ħasil ta' flus jew finanzjari ta' terrorizmu u l-irwol tiegħu huwa li jagħmel analiżi biex jistabbilixxi jekk hemmx suspett raġonevoli. U b'din l-analiżi li aħna nagħmluha permezz ta' informazzjoni li nġibu mingħand entitajiet operaturi Maltin, nagħmluha permezz tal-kuntatti li għandna ma' Financial Intelligence Units barranin fejn naraw pereżempju li għandek każ lokali li jinvolvi residenti barra minn Malta. U nużaw ukoll tools teknoloġiċi bħal databases ta' informazzjoni li għandna aħna u li għandhom awtoritajiet oħra. Ma għafek sekonda fuq dal punt partikolari. Issa kif ħodu l-opportunità biex ovvjament tispjegaw aktar fid-dettall ċerti affarijiet, imma meta inti tgħid aħna ikonna rapporti dwar ħasin ta' flus. Meta tieħdu inizjattiva intom, meta ma tieħduhiex, fi sens jekk intom dejjem tridu tistennew li xi ħadd jirrapporta xi ħadd, jew intom għandkom intom tistgħu tkunu proattivi. Għax din hija naħseb importanti, jiġri persuna, entità, kumpanija, irridu kemm rapport wara jew irid tistgħu tieħdu azzjoni intom. Mela biex nifhmu wkoll. Ħan nibdew minn hemm. Dawk li jissejħu l-STRs, suspicious transaction reports, daw jiġu minn entitajiet li huma regolati li għandhom l-obbligu li meta xi ħadd ikun qed jipprovdulu servizz u hemmhekk jaraw bażi ta' suspett jirrapportaw lilna. Daw ir-rapporti pratikament jekk inqablu kemm konna nirċievu 4 snin ilu ma x'qed nirċievu llum, jiġifieri 4 snin ilu konna nirċievu 600 rapport sena, illum qed nirċievu madwar 5,000. U il-proġettazzjoni hija li ħajkomplu jiżdiedu. Ġifieri hemmhekk ir-rapporti li ġejjin mill-entitajiet li huma dovuti li jirrapportaw diġà kibru ħafna. Però dak dawn huma banek. Dak huma banek, accountants, auditori, CSPs, avukati, notara, remote gaming operators, pereżempju huma l-iktar li jibgħatu rapporti bħalissa, jiġri qed jibgħatu iktar mill-banek. L-entitajiet li aħna nsejħulhom subject persons, ġifieri qabdu bil-liġi tagħna, għandna madwar 2,200 persuna suġġetta li għandha l-obbligu bħal real estate agents, bħal notara, bħal avukati, etc. Li meta jaraw xi ħaġa ta' suspett għandhom l-obbligu bil-liġi li jirrapportaw lill-FIU biex imbagħad l-FIU tevalwa dak ir-rapport u tara jekk għandix tmexxi għal analizza biex tanalizza b'mod iktar profondi jew le u jekk ikun hemm bażi ta' suspett kif spjega Alex raġonevoli hemmhekk imbagħad tibgħat rapport il-pulizija. Però mhumiex huma biss l-STRs li aħna huma qed jiffidjaw għal xiex għax għandna l-FIUs il-counterparts tagħna. Mela jekk xi ħadd Malti fetaħ kumpanija ċipru u l-FIU ta' Ċipru innotat xi ħaġa għax xi ħadd irrapporta lilha bażi ta' suspett, l-FIU ta' Ċipru ħadd tixxerja dik l-informazzjoni magħna. Mela hemmhekk għandna informazzjoni oħra ġejja minn l-FIUs ta' madwar id-dinja, għandna madwar 150 FIU li dejjem jibatunna l-informazzjoni. Inti semmejt il-fatt li l-obbligu ta' notara, avukati, banek, eċetera, eċetera, li jirrapportaw. Ma nasik mistoqsija forsi da' xej superficiali, ma jista' jkun li mhux fl-interess ta' ċerti individwi li jirrapportaw? Biex nkunu qed inwiġbu l-mistoqsija ta' qabel, mela għandna l-STRs, għandna l-FIUs barranin. Għanna informazzjoni b'mod anonimu, ġifieri llum qed nirċievu iktar minn qatt qabel informazzjoni bil-posta, emails, etc., whistleblower reports, li jsiru lilna minn diversi nies għax ikollhom jinnaf innotaw xi ħaġa u jridu jirrapportawha. Għandna wkoll b'mod proattiv dak li jissejħu strategic u tactical analysis fejn aħna għandna access għal bulk data, għal informazzjoni kbira. Fejn hemmhekk għandna team speċjalizzat illum li prattikament jaqbad id-data kollha, janalizza u minna joħroġ dawk li jsejħu każijiet li huma jista' jkun hemm suspett fuqhom. U minn hemm, jiġifieri minn li qed noqogħdu milli nirċievu informazzjoni mill-banek jew minn entitajiet oħra, anke aħna b'mod proattiv
Qed nagħmlu din l-analiżi ta' din id-data kollha naraw fejn hemm abnormalities u nibdew noħorġu s-suspett. Fuq ir-rapporti, jiġifieri mela m'għandix noqogħdu biss fuq ir-rapporti li qed nirċievu minn l-entitajiet li huma suġġetti li għandhom id-dmijiet li jirrapportaw, hemmhekk qed nimbuttaw ukoll through supervisory activity tagħna. Għaliex? Għax parti mis-supervisory activity tagħna li huwa rawl ieħor li Alex kien ħajspjega. Hemmhekk naraw dak li jissejjaħ l-ongoing monitoring u reporting tagħhom. Mela prattikament meta aħna qed immorru ġo entità biex nagħmlu supervision tagħha, qed nessessjaw dik l-entità kienx hemm istanzi fejn kellha tirrapporta ma rrapportax. U jekk ma tkunx għamlet hekk, hemmhekk nieħdu l-miżuri li għandna nieħdu. Okej, nerġa' nu fuq Alex. Ma l-ewwel importanti qabel ma bdejna l-programm jiena ovvjament interessanti semmejna off the cuff kemm għandna nies jaħdmu għaw, kemm hemm nies jaħdmu għaw. Fl-2016 kien hemm 20, fl-2012 kien hemm 12. Qabel ma nafx kemm kien hemm, imma forsi imma llum hemm fuq 100 persuna, 100 persuna. U dawn il-100 persuna bil-forsi li jkunu speċjalisti jew jispeċjalizzaw fuq aswan differenti għandi nifhem, għax illum tidu taqraw il-numri. Tidu tifmu naħseb tifmu wkoll affarijiet oħra li persuna mhux sempliċement tgħid għax jiena kwalifikat. Kif jinqasmu daw il-100 persuna minħar ma tiżvela xi sigrit ta' Fatima? Forsi qabel nwieġeb għall-domanda tajjeb nwieġeb domanda li għamilt ftit ilu dwar il-poteri li għandha l-FIU. Kif spjegajna li r-rwol tal-FIU huwa dak li analizza di l-intelligence din l-informazzjoni qed nirċievu li jew li qed nidentifikaw aħna. Biex nassistu l-pulizija billi nipprovdu intelligence biex tassistija f'investigazzjoni ta' ħasil ta' flus jew ta' finanzjar ta' terrorizmu. Jiġifieri l-irwol tal-FIU huwa li jagħti dak li nsejħulu lead lill-pulizija biex jassistija fl-investigazzjoni. Jiġifieri l-pulizija meta qed tinvestiga każijiet ta' ħasil ta' flus, qed toqgħod fuq l-informazzjoni tal-FIU li qed tindikala diġà ċertu suspetti u diġà qed tipprovdi ċertu informazzjoni biex tgħin lill-pulizija u tistrada l-investigazzjoni. U jista' l-pulizija biss li timxi hemmhekk? Il-pulizija huwa il-partner prinċipali tal-FIU, jiġifieri l-iktar entità li nikkoperaw magħha, però ovvjament nikkoperaw ma' awtoritajiet oħra, pereżempju nikkoperaw ma' l-awtoritajiet tat-taxxa, jiġifieri ikollna każijiet relatati ma' suspett ta' evażjoni tat-taxxa, ngħaddu informazzjoni lill-Kummissarju tat-Taxxa, nikkoperaw pereżempju wkoll mal-Kummissarju tal-Voluntary Organizations fejn ikollna suspetti relatati ma' organizzazzjonijiet volontarji Maltin li setgħu intużaw f'xi każijiet suspettużi ta' ħażil ta' flus. Jiġifieri mhix il-pulizija biss li nikkoperaw magħha u li ngħadduha intelligence informazzjoni. Ma nippreċizzaw xi ħaġa importanti u niġu għall-każ riċenti ta' dawn l-aħħar erba' tim. Mela, intom tinvestigaw entità, persuna, sejħela li trid u tgħaddu rapport lill-pulizija. Qed nifhem so, qed tgħaddu rapport. Importanti nispjegaw ovvjament lin-nies kif taħdem is-sitwazzjoni. Il-pulizija rridu jaraw ovvjament il-konklużjonijiet tagħkom. Il-konklużjonijiet tagħkom ħafna drabi jkunu mhux ta' tlaqliq, mhux qed ikunu ċari. U l-pulizija jkunu mistennija jmexxu fuq dak ir-rapport. Mela il-pulizija ma tmexxix fuq ir-rapport tagħna, ir-rapport tagħna huwa intelligenza l-pulizija. Il-pulizija rridu jinvestigaw huma. Imbagħad huma rridu jinvestigaw, però prattikament niffaċilitaw ħafna mix-xogħol tal-pulizija għalfejn. Għax jekk aħna nkunu diġà morna fil-pajjiżi rispettivi biex barna l-informazzjoni eċetera, u rajna bażi ta' suspett f'żewġ pajjiżi partikulari, aħna l-pulizija qed nindikawhom li isma' inti għandek bżonn tmur l-Italja u l-Ingilterra, m'għandek għalfejn tmur l-Awstralja u l-UAE għall-argument biex tiġbor l-informazzjoni. Issa, il-proċess tagħna naħseb hawnhekk punt importanti li dejjem għandna ngħiduh. U din qed tiġi diskussa wkoll qed international level. At an intelligence level, hemm kooperazzjoni tajba ħafna bejn il-Membri Stati u l-ġurisdizzjonijiet worldwide. Jiġifieri l-FIUs kif aħna maqudin, jiġifieri blog b'ligi tagħna, bl-istrutturi, anke meta nitolbu informazzjoni, eċetera, ħafna mill-intelligenza tiġi. Qed ikun hemm sfidi ikbar minnaħa tal-pulizija meta titlob l-informazzjoni through l-MLAs biex dik tiġi bħal evidenza biex il-pulizija tkun tista' tmur l-qorti u tressaq in-nies rispettivi. Mutual legal assistance, jiġifieri pratikament qed nitlob pajjiż ieħor li jtini evidenza minn dak il-pajjiż kif aħna nagħmlu ma' pajjiżi barranin u dik tkun tista' tintuża fil-qorti bħal evidenza. U hemmhekk hemm sfidi ikbar. Hemmhekk hemm sfidi ikbar għax l-informazzjoni qed il-proċess mhuwiex effiċjenti.
U iktar formali, għallura jew iktar fil-ħin, u xi kultant imbagħtu biex tiġi ċertu informazzjoni. Ħanerġa' nafas nippruva nagħlaq kapitlu żgħir f'dan id-diskussjoni. Intom tagħmlu xogħol ta' riċerka, taslu biex ikolkom l-intelligenza dwar entità persuna seħela li trejt, taddu l-informazzjoni l-pulizija, tal mod li l-pulizija t-tifaċilitalhom ix-xogħol biex huma jagħlqu tista' tgħid investigazzjoni biex jistgħu jipproċedu kontra entità jew persuna. Jekk il-pulizija jorqdu fuq każ, intom hemmhekk il-każ m'għandux f'idejkom il-każ spiċċa, il-każ bil-Malti tgħidu għamilna xogħolna u daqshekk. Fuq ir-rapporti li aħna nirbagħtu l-pulizija fuq bażi regolari aħna nitolbu wkoll updating lill-pulizija x'sar minn dak il-każ. Jgħidulna status updates anke xi jkun qed jiġri. Barra minn hekk illum naħseb u anke dawn kienu waħda mill-lezzjonijiet li aħna tgħallimna fl-aħħar snin. Il-kooperazzjoni tagħna bejn il-pulizija, bejn aħna, bejn is-servizzi segret u bejn entitajiet oħra hija ħafna iktar effiċjenti u effettiva milli qatt kienet. Jiġifieri qed naħdmu iktar flimkien biex ngħinu lil xulxin anke fuq każijiet speċifiċi. Jiġifieri jien nemmen li l-pulizija u llum bdejna naraw riżultati ma jfissirx li għax ġibna intelligenza bdejna rapport il-pulizija staqbad ir-rapport tagħna u tibqa' sejra l-qorti, għax prattikament anke informazzjoni li nkunu ġibna minn banek lokali titterġa' tmur tiġbora l-pulizija. Da punt importanti, il-pulizija meta jiena anke intervistajt kważi sena ilu l-Kummissarju tal-Pulizija, enfasizza dan il-punt. Għal mhux billi intom hemm barra taħsbu li aħna nistgħu nipproċedu, irid ikolna l-affarijiet solidi quddiemna. Imma naħseb taqbel miegħi qabel ma nerġa' fuq Alex u nkellmek fuq is-staff komplimenti ma jimportax, taqbel miegħi li hemm raġuni għalfejn hemm barra hemm xettiċiżmu. Jiġifieri nisimgħu ħafna stejjer, jista' jkunu minnhom, jista' ma jkunux minnhom, jista' jkunu mhux pruvati jew parti minnhom pruvati. Imma hemm barra hemm dak ix-xettiċiżmu li l-affarijiet ma mxewx għax ma kienx hemm ir-rieda li jimxu. Kemm hi vera dal-ħsieb, dal-xettiċiżmu. Sebe jien li nista' nitkellem fuq l-FIU għax hija l-entità li jiena mmexxi. Jiena wiċċ minn quddiem pratikament ngħid li diġà l-FIU qatt ma ħarisna lejn wiċċ ħadd, qatt ma waqqafna ħadd. Kull meta kellna rapport jew inkella x-triggerjajna rapporti aħna tru kif tkellem tru l-analiżi li qegħdin nagħmlu dejjem mexxejnihom, fejn kellna każ jien nerġa' nsostni u nerġa' nikkjarifika li jiena hawnhekk pratikament m'għandux id-deċiżjonijiet jien, għax dejjem jittieħdu d-deċiżjonijiet għall-bażi ta' kumitat. Jiġifieri qatt ma għandek il-kenet farrugġa jieħu d-deċiżjoni jekk jibgħat rapport il-pulizija jew le. Jiġifieri hemmhekk isir l-analiżi mill-analist rispettiv, dak l-analist jitlaq qudiem kumitat jipproġetta, jispjega x-xogħol tiegħu x'għamel u għalfej għandna naslu għall-bażi ta' suspetti jew le. Il-kumitat jikwerja, jisaqsi, jista' jgħidlu isma' mur u iftaħu għamel xogħol iktar. Jiġu jitla kumitat u hemmhekk tittieħed id-deċiżjoni jekk nibagħtux rapport lill-Pulizija, lill-FIU barrani, lill-Kummissarju tat-Taxxi, etc. Jiġifieri prattikament bħal FIU u naħseb illum in-nisem barra tifhem, dejjem għamilna xogħolna, sa mhux qed ngħid li konna perfetti għax kellna tgħallimna ħafna. Jiġifieri dejjem u għadna nitgħallmu s-sistema qatt mi ħajkollok sistema perfetta. Jiġifieri l-kontrolli nibnu kemm nibnu kontrolli qatt ma ħadd tkun full proof għax dejjem qed titgħallem. U naħseb is-sistema li għandna llum meta mqabbla ma' 5 snin ilu nbidlet u nbidlet għat-tajjeb. Jien nemmen ukoll li awtoritajiet l-oħra din jagħmlu l-istess. Jiġifieri nemmen li kemm il-Pulizija, kemm il-Kummissarju tat-Taxxi, kemm entitajiet oħra u dan mhux qed ngħidu jien. Illum hekk wieħed jara l-FATF report u l-progress li għamilna li ġew ukoll endorsed minn assessuri barranin. Hemmhekk wieħed ma naħsibx li għandu nitkellem jien. Barra minn hekk fuq l-indipendenza, l-integrità tagħna, etc. Xi kultant anke l-ġurnalisti wieħed jippikjaw ħafna affarijiet imma ċertu affarijiet forsi jaħarbulhom. Fil-Manival report li kien ħares fl-2019 minn kejja li kellna dawk id-defiċenzi kollha, hemm sezzjoni speċifika li tispjega u tenfasizza li l-FIU wara li ġie assess minn Manival Assessors fl-2019. Hemm miktub speċifikament li l-FIU n-nistiegħu dejjem għamlu x-xogħol to the best of their knowledge without
minnaj qatt ma ħarsu lej wieġ ħadd u b'mod integru u b'mod professjonali. Ġifieri naħseb dik hija importanti li wieħed jikkonsidraw. Dan mhux qed ngħidu jien għax jiena d-direttur tal-FIU. Mingħajr ma tikkummenta naħseb li anke mill-aħħar rapport tal-FATF kienet ċara li kien hemm ukoll spjegazzjoni għal dawk ovvjament li kellhom iċ-ċans jaraw li ma kienx kwistjoni ta' x'ġara jew x'sar. Iżda forsi l-aspett eżekuttiv, meta ngħidu l-aspett eżekuttiv, jiġifieri imbagħad id-dunkwe intom fix-xogħol, jiġifieri l-estejtu l-pranzu u mbagħad qisu ħatma kilu da. Imma qabel ma mmorru għall-break qasir. Nerġa' ndur fuq xi ħaġa li staqsejtek, staff complement u staqsejtek fuq l-speċjalizzazzjoni. Fiġin għandi nifhem biex inti kollok FIU tista' tkun qed taħdem ġo Ċipru, tista' tkun qed taħdem ġo Malta, Spanja. Inti għandek bżonn nies differenti. Kieku kellek tispjega fil-qosor ħafna, kif tiġi, kif dat team. Kif huwa imqassam mingħajr ma tiżvel ovvjament permezz legacy ta' Fatim. Tajjeb, sa issa tkellimna pratikament fuq funzjoni waħda li għandha l-effett, il-funzjoni tal-analiżi. Però tajjeb li ngħidu li apparti dak li r-rwol tal-analiżi għandna diversi rwoli oħra. Għandna l-rwol supervisorju, ġifieri fejn aħna niżguraw lill-entitajiet li għandhom l-obbligi ta' l-anti-money laundering qed jimxu ma' dawn l-obbligi. U għandna rwoli oħra, pereżempju l-rwol fis-sezzjoni legali tagħna fejn naqdu rwol importanti li nipproponu l-gvern ta' Malta emendi għall-liġijiet biex niżguraw li l-pajjiż dejjem jibqa' online mal-obbligi internazzjonali tiegħu. Riċentement ukoll ħadna funzjoni oħra li namministraw dak li nsejħulu Central Bank Account Registry. Fejn inline ma' requirements tal-Unjoni Ewropea llum il-ġurnata għandna database li tiġbor fiha informazzjoni dwar account holders ma' Banek Maltin u Payment Institutions Maltin. U minn huma l-owners warajhom li qed jiffaċilita ħafna kemm ix-xogħol tagħna bħal FIU, kif ukoll ix-xogħol ta' l-pulizija, kif ukoll l-awtoritajiet oħra. Jiġifieri m'għandniex ir-rwol tal-analiżi biss, għandna diversi rwoli oħra. In terms ta' expertise eħe, ix-xogħol li nagħmlu u r-rejat li qed niddiljaw miegħu. Biex tagħmel pereżempju riċerka biex tagħmel social support anke ġurnalist illum, ġurnalist ma jistax ikun sempliċement cold caller jaħbat il-bib għalkemm għandna bżonn ġurnalist li jagħmlu hekk u tistaqsi xi ħadd mistoqsija, hemm ukoll access fuq data li ħafna drabi tirċerka mhux billi tmur librerija, imma tirċerka ħaġa għandek għarfien ta' ċerti sistemi kodifikati, eċetera, eċetera. Għandkom minn dat tip ta' kapaċitajiet jew għandkom dik dawk il-kapaċitajiet ta' nies li jarfu. Pratikament kif biex gbirna minn meta tħaltin konna 24 illum qegħdin 107 uffiċjali. Pratikament għandna backgrounds minn kull area. Jiġri għandna statisticians, għandna accountants, għandna awdituri, għandna avukati, għandna tim ta' avukati fil-legal section biss speċifikament biex jipprov di legal advice l-FIU kollu. Però mbagħad anke fl-analiżi, pereżempju, għandna nies li ġejjin minn backgrounds differenti. Minn ġej minn criminology, minn ġej minn statistics, minn ġej minn mathematics. Ġiri MNRA ta' insurance, banking, ġiri għanna diversi persuni li ġejjin. Però ma nifqux hemm. Ġiri għan naħseb hawnhekk importanti li ngħidu ħall-nies hemm barra wkoll tifhem li aħna nibqgħu ninvestu fin-nies li jiġu engaġġati mal-FIU. Ġiri għandna miżuri li anke ninċentivaw li dak il-persuna tibqa' mikolla continuous professional education, ġifieri llum għandna qualifications oħra bħal huma l-ACAMS, l-ICA, li ninċentivaw lin-nies tagħna li jidħlu fihom, però mbagħad ukoll nibagħtu n-nies tagħna u hawnhekk għandi nirringrazzja anke ċertu pajjiżi li qed jgħinuna tipo l-Italjani, l-Ingliżi, l-Amerikani, etc. Fejn dawk ituna anke jiġu nies li huma esperti f'ċertu areas, pereżempju jekk nitkellmu fuq crypto, hija area li kellna nibgħatu n-nies tagħna jieħdu ċertu training biex anke nkunu aligned mar-riski li qed joħorġu minn dit tip ta' area. Xtajna softwares li kellna wkoll nitrenjaw n-nies tagħna biex ikunu jistgħu jħadmu dak it-tip ta' software. U hemmhekk allura n-nies tagħna qed jibqgħu jikbru biex inkunu nistgħu nlaħqu mal-aspettattivi li aħna. Nista' nżid mal kienet aħna wkoll xogħol li nagħmlu fl-analiżi huwa dak li nsejħu l-strategic analysis. Ġifieri apparti li nanalizzaw u ninvestigaw każijiet partikolari, nanalizzaw tipi ta' każijiet biex aħna nibqgħu nżommu ruħna ġġornati dwar ix-tip ta' money laundering qed naraw. U dawk it-trends, dawk il-patterns li naraw jgħinuna
biex naġġornaw l-istaff tagħna f'section soħra, għaxan kaj jekk tmur tagħmel assessment ta' bank, inti tajjeb li tkun konxu ta' x'każijiet ta' money laundering, x'tipi ta' money laundering qed naraw. U bl-istess informazzjoni li nġibu minn dik strategic analysis, apparti li ninvestu fl-istaff tagħna u nżidu l-expertise ukoll nużawha biex nagħtu guidance lis-settur hemm barra. Għax ultimately huwa importanti li s-settur hemm barra jkun konxu ta' x'tip ta' każijiet qed naraw kif ikun jista' jidentifikhom biex jgħinna nidentifikaw dal-każijiet u jirrapportu dal-każijiet li. Ħana dwar break qasir, konna qed nisimgħu u se nibqgħu nisimgħu lil Kenneth Farrugia u Alex Mangione fej tkellimna dwar il-funzjoni tal-FIAU. L-FIAU li kif qalu tajjeb huma sa ftit snilu għallaqas kienet magħrufa bħala aġenzija li qed tiffunzjona. Ċertament f'dawn l-aħħar 5 snin kienet fiċ-ċentru tal-rapporti fil-medja. Se nikomplu nitkellmu magħhom, se naraw kif jiffunzjonaw, se ninsemmu forsi xi każijiet partikolari, fejn jistgħu jirrispondu jirrispondu, ebqgħu magħna bħala qed taraw exercise wara l-break. Jekku tafu kemm bagħtej u mhix ix-xaddej. Jekku tafu kemm bagħtej u mhix ix-xaddej. Qed taraw exercise, grazzi tal-li bqajtu magħna, nfakkarkom li llum qed niddiskutu l-FIAU. L-ewwel darba li xi ħadd tkellimhom mhux barra mill-istudio, barra jew barra mill-uffiċini tagħhom, ma l-uffiċini tagħhom, għażilna niġuaw biex inkunu hawnhekk, biex anke nuru su ċertu punt, mhux għax talbuna huma, li huma aktar miftuħin li jitkellmu dwar ir-rwol u x-xogħol tagħhom. Magħna fl-uffiċini tagħhom id-direttur Kenneth Farrugia u Head of Policy and Strategy Alex Mangione. Jien ovvjament il-flower part tal-tisatejt Q&A provajt nistaqsikom biex nifmu aktar ir-rwol. Issa mhux naf li maħniex qed nagħmlu xi assignment tal-università, ma importanti naħseb li l-pubbliku jkun jaf eżattament x'tagħmlu. Ovvjament l-FIAU ma nasibx inkun qed nikxef xi sigrit. L-ewwel tisatejt referenza pubblika kienet meta kien hemm l-istejer dwar il-Panama. L-istejer dwar il-Panama li kellhom ovvjament aċċent politiku kbir. U ftit ġranet ilu kien hemm ukoll każ li kien mhux neċessarjament direttament marbut mal-Panama, ma kien hemm ukoll imbagħad deċiżjoni li kienet pubblika intom stess ħriġtuha, multa fil-konfront tal-Pilatus Bank dwar l-operat tal-Pilatus Bank. U hemmhekk hemm każ u hemm każijiet oħra li nistgħu nsemmu, hemmhekk kien hemm każ fejn bażikament intom eżerċitajtu dritt bażat fuq ovvjament fuq analiżi, fuq riċerka, eċetera, eċetera. Di trid tispjegali issa dan id-dritt li intom għandkom li wara li intom tħarsu lejn entità, awdituri, nies li jagħmlu investimenti għan nies u nistgħu mhux se noqgħod nsemmihom, imma għandkom ħafna każijiet, għandkom mhux tużżana, ħafna każijiet. Intom il-kelma kera hija tfajru multa li hija sostanzjali. Kif taslu biex tagħmlu dik il-multa? Qed titkellmu fuq miljuni sabiex il-każ ta' Pilatus, x'inhu huma l-kriterji? Kif taslu għalija? Mela, għanibdew, Pilatus, jim mux għanitħol fil-mirti ta' Pilatus, għal-raġuni, għal-raġuni ovvja, ma għedni referi għal-ċaġa li pubblika, public domain. Iġiri, aħna ħriġna multa fuq Pilatus Bank li pubblika, għalija fuq il-websajt tal-FIAU, ġifiri, mem lebda sekret. Das jisir wara bħal kull proċess ieħor pratikament. U naħseb li hawnhekk tajjeb indawru ftit biex nifhmu eżattament x'għamilna fl-aħħar snin, naħseb minn hemm tajjeb li nitilqu minn hemmhekk. Aħna fl-2018 l-European Banking Authority u l-Kummissjoni Ewropea kienu ħarġu breach of union law fuq l-FIAU fuq il-każ ta' Pilatus Bank għax ma konniex immultajnih dak iż-żmien fuq xogħol li kien sar fl-2016. Wara li ktawna rekomandazzjonijiet
minn kajjak kunux ġusti, ma kunux ġusti, ma nitħux kienem kazijiet uħran kama dwar l-Europa li ma għadux l-istess trattament, imma jgħam ma marruċem, ma ħna dajem baxxu rasna un implementaw dak li jgħam zon. Morna fuq pjan ta' reforma li f'disa xhur pratikament għamilna overhaul ta' sistemi tagħna kollha ta' supervision u l-enforcement tagħna. Jiġi pratikament aħna bnilna fl-2018 il-mod ta' kif aħna nagħmlu risk assessment tagħna. Jiġri għalfej immorru għan sejvjer ma' mmorrux għan telex dis-sena. Jiġri hemmhekk ġiġa għandna bażi għandna sistema kompjuterizzata li tiġbor informazzjoni minn sorsi differenti, għandna iktar minn seba' sorsi li niġbru informazzjoni inkluż entitajiet oħra u l-informazzjoni li jtina subject person rispettiv fejn hemmhekk di tiġi analizzata u aħna nirrenkjaw dawk l-2200 subject persons li għandna Malta għabbażi tar-riskju tagħhom. U skont dak ir-riskju nagħmlu l-intervention li hemm bżonn on a regular basis. Emmin ikun high risk allura immorru darba kull sentej, emmin huwa medium risk immorru darba kull erba' snin, etc. Dik hija l-metodoloġija tagħna. Meta kif taslu għal-multa? Għal-multa. Ġejjin. Qabel nagħmlu l-multa. Hemmhekk qabel noħorġu multa, hemmhekk issir dik li tissejjaħ supervisory examination. Anke hemmhekk bil-metodoloġija l-ġdida id-dvarja skont il-riskju li għanna. Ġifri jekk għanna ximkien fejn naraw li għanna riskju għoli, illum għaset immorru għanna metodoloġija li nadottaw. Met inti normali u għanna il-routine visit tagħna nadottaw metodoloġija oħra. Meta jkollna l-high risk entities, per eżempju, ġili ħadna esperti magħna, mmorru għan announce, tinġi niġu fil-ordu, nħabtulek il-bib, ngħidulek isma' l-FIU, qas ninnotifikawk mod normali. Il-dak li jkun notifikaw 15 qabel, nidurus maħna l-FIU ġejjin għandek 15 oħra biex nagħmlu a supervisory examination. Mbagħad itina lista tal-klijenti tiegħu nażlulu xi files u nagħmlu sampling, nagħmlu testing u nimxu minn hemmhekk. Skont ir-riżultati ta' dak li nsibu, però kellna instanzi fejn morna anke b'esperti barranin, ħadna data, kopja tad-data, dawn huma kollha lezzjonijiet li tgħallimna matul is-żmien biex is-supervision tagħna jkun effettiv. Minn hemmhekk niktbu rapport. Fejn dak ir-rapport? Noħorġu dik li tissejjaħ potential breaches letter, tintbagħat lill-entità rispettiva, intu huwa ċans biex tirrispondina biex jekk hemm xi affarijiet li forsi aħna fimnihom ħażin jew ma rajnihomx eksertha tikkjarifika, u mbagħad illum flimkien ma' libija jew mal-Kummissjoni qbilna u ħdimna metodoloġija ta' kif għandha tinħadem il-multa. Iġviri il-multa mhijiex għax inqom bil-ġilet mal-mara fil-ħodu u ngħid illum 5 miljuni le, ma tinħadimx hekk. Tinħadem billi hemm proċess, hemm kumitat, jerġa' ġifi ma jiddeċidix kien iċfaruġa kemm għandna nwaħlu multa, imma hemm kumitat li jidħol ħafna fid-dettalji, ġifieri hemm proċess sħiħ u għalhekk jieħu ċertu ħin. Naraw l-obligi tal-entitajiet kif imxiet magħhom, nikkunsidraw anke ċertu affarijiet oħra kemm kienet kooperattiva, kemm tatna l-informazzjoni, kemm anka ġieli morna subject persons li jkunu ġiġa jibdew jirremedjaw. U toħroġ multa, però tajjeb li nsemmax da huwa punt importanti, Sejvier, li aħna ma jdinx hawn biex noħorġu l-multi biss. Jiġifieri aħna l-multi noħorġuhom because we want to drive compliance. Jiġifieri jien mhuwiex lan tagħna li nfaqgħu il-multi u ejja llum 5 miljuni issa għadha noħorġu 6. Jien sa fejn naf jien korreġini jekk qed ngħid xi ħaġa skoretta, l-ikbar multa li qatt ħriġtu mhux hekk, sa fejn naf jien. L-ikbar waħda. L-ikbar multa fil-konfront ta' bank li saċċu naħseb inkun korrett li ngħid li l-bank mhux qed jiffunzjona iktar mhux hekk. Mandu ebda. Għandu klientela l-kumpanija għadha teżisti. Le. Il-fatt huwa li mhux qed jopera. Ma tinsewx ma nistgħux nagħmlu li jekk xi ħadd imorru nagħmlu viżita għandu għax inti wind down your business u mbagħad ma kontx nistgħu waħlu multi. Mhix qed tipprova qed tipprova ngħid stat ta' fatt. Il-mistoqsija l-oħra hija marbuta u hawnhekk naħseb hija mistoqsija ġustifikata. Inti stess qed żewġ mistoqsijiet, inti għaddejt kumment. Aħna irrid ġexxejna wara li ġibdulna widnejna, kien hemm ħadd iroh ġibdulu widnejh u ma kienx hemm l-istess tip ta' trattament. Aħna għax delna tqil. Jew ma tixta dikumment fuq dan? Le, nista' nikkummenta jiena fuq tal-Breach of Union Law, jiġri kien hemm skandli oħra madwar l-Ewropa li ma rċivewx Breach of Union Law, però kif taf aħna m'għandniex international body wieħed, m'għandniex, jiġri u l-IBA wkoll qed tagħmel anke
il-checks tagħha fuq il-pajjiżi kollha b'mod rispettiv. Jiena llum biex qudiem ngħidu li kemm mal-EBA, mal-European Banking Authority, kemm mal-Kummissjoni, kemm mal-Manival, kemm mal-entitajiet oħra, bdejna relazzjoni verament tajba. Jiġri llum l-EBA sa nsitra tistieden lilna to showcase il-proċeduri, il-metodoloġija li tnadottaw aħna biex pajjiżi oħra, jiġri kellna numru ta' calls ma' pajjiżi oħra, mhux qed insemmi l-pajjiżi rispettivi, anke kif nagħmlu risk assessment tagħna. Għax meta we showcased il-risk assessment tul tagħna, daw il-pajjiżi ma kellhomx l-istess standards li qed nadottaw aħna llum, allura they are aligning mal-metod mal-reġim tagħna. U dejjed issib b'mod spiss. Illum sa nsitra qed għandna relazzjoni tajba. Jiġri ma dawn l-entitajiet qed jinkolluna anke f'working groups fejn qed joħorġu papers, qed joħorġu linju gwida, qed nipparteċipaw anke f'reviews tal-manival pereżempju fuq pajjiżi oħra. Jiġri Alex wieħed minnhom qiegħed idejja għandna nies oħra mill-FIU Deputy Director u nies oħra li qed jipparteċipaw f'reviews li qed isiru fuq jurisdizzjonijiet oħra. Il-mistoqsija l-oħra li kelli nagħmellekhom għamiltix hija għalfejn daqshekk tard fil-konfront ta' Pilatus Bank. Il-Pilatus Bank illu li jissemma minn l-2016. L-2016 ma naħsibx li kien hemm naħseb jekk nistaqsi mit persuna fit-triq. Nassib ikunu jafu li hemm xi ħaġa Pilatus, mhux Pilatus, imma ġifieri għalfejn daqshekk tard. Mela, tinsewx li aħna il-multa li huwa dritt ta' kulħadd ta' kull subject person jien meta noħroġ multa, hemm dejjem il-right to appeal fil-qorti. Sewwa, jiġifieri aħna dejjem irid ikollna każ, mhux ma' Pilatus biss, imma mal-entitajiet kollha, tikollna każ sod biex aħna noħorġu multa. U dak jinbena tru sistema sħiħa, ġifieri. Il-każ ta' Pilatus Bank u anke ta' entitajiet oħra, aħna morna rajna dokumenti ġew analizzati. Fil-każ ta' Pilatus Bank kellna esperti wkoll li kienu qed jassistuna. Hemmhekk ġew miktuba rapporti, dawk ir-rapporti ġew evalwati għal darba oħra min-naħa tagħna, ktibna rapport intbagħat għand Pilatus Bank, il-competent person irrispondina ma tħadna l-azzjoni. Barra minn hekk, wieħed ikun irid jikkoordina għabbażi ġifieri llum kif tkellimt qabel aħna koordinazzjoni bejn l-autoritajiet iktar effettiva mill-li kienet qabel. Ġifieri anke hemmhekk wieħed jikkoordina biex ċertu miżuri jittieħdu kif għandhom jittieħdu meta għandhom jittieħdu. Jiena konxju min-numru ta' multi li nħarġu. Operaturi li rċivew multi li ma kunux żgħar, qed nitkellmu fuq multi tal fuq minn 60,000, qed nitkellmu fuq multi kbar. Daw gergru u qalu li f'daqqa waħda sirna iktar kattoliċi mill-Papa, f'daqqa waħda spiċċajna ma nistgħux niċċaqalqu u qed nintużaw bħala il-sakrifiċċju. Ġifieri, kif tiri jisponder dittu ta' kritika fil-konfront tal-FIU? Mela, naqseb tajjeb li ngħidu. Ġifieri, u forsi hemmhekk huwa waħda min-nuqsijiet li kellna bħala pajjiż. Jew meta nkunu qegħdin ninvestu f'areas ta' business jekkux financial gaming, jekkux setturi oħra, l-entitajiet iridu jikbru b'mod koerenti ma' dak l-iżvilupp. Issa, jekk fil-passat u hemm statistika ġi mhux qed nikseb xi segreti, ġi jekk l-FIU kien qed twaħħal 60,000 euro multa 5 snin ilu, u llum qed toħroġ b'5 miljuni multa f'sena għall-argument, il-qabża saret, però ejja ngħidu li l-metodoloġija tal-FIU nbidlet. Jiġri tajjibna, jiġri aħna kellna ħafna kritika erba' snin ilu għax l-FIU ma joħroġ multi, għax l-FIU ma qed jagħmel xejn, etc. Jiġri llum il-kritika forsi minn ċertu nies għax ejja nkunu ġusti. Aħna llum għandna subject persons. Jew li waqt li qed nagħmlu l-visit sibna l-findings jiġu għaw hemm multi li qas huma pubbliċi. Jiġri għalfejn, għax jiġu settled prattikament. Jiġu nippubblikawhom ma jiġux appellati u jaħdmu magħna fuq remediation program. Għandna ħafna iktar istanzi fejn ma waħlux multi għax dawk ma jissemmewx. Jiġri hemmhekk aħna jkollna numru ta' visits li multi ma noħorġux, impoġġu bil-qiegħda ma' subject person, naħdmu fuq remediation program, ikollna follow-ups fuq dak li qed jiġi implementat, ituna updates, però llum morna step oltre. Jiġri llum biex nagħmel qudiem ngħidu li u hemmhekk naħseb l-effett tagħna veru qed jinħass u qed jinħadem għalfejn. Għax ċertu subject persons, entitajiet, banek, financial institutions, etc. Iktar milli qed jistennew li għandna u mbagħad jibdew jinvestu fis-sistemi tagħhom x'qed jagħmlu. Illum qed jiġu jkellmuna jgħidu nisma' aħna qabbadna espert. Għamlilna gap analysis, sibna dawn in-noqqasijiet,
għanna dal-action plan da għan implementa f-sitxur, għet inti jgħulek, għantik update kull xarej, pratikament xiena namel, biex inti tkun taf li anka għalf kemm għadek maġejċ għandi, jien qed nirrimedja u qed nagħmel dawn il-kontrolli. Fiftit kliem, forsi Alex jista' jintervjeni hawnhekk. Fiftit kliem. Impossibbli tispjega li l-problemi kollha li jistgħu jaslu biex xi ħadd ikollu multa jew inkella ċanfira serja. Imma l-ikbar għal-inqas mill-perspettiva tiegħi li qed minn barra u jien m'iniex ovvjament mitfuq kompletament fuq dat-tip ta' xogħol. L-ikbar problema naħseb li nara mill-pożizzjoni tiegħi bħala ġurnalist hija nuqqas kbir ta' due diligence. Ġifieri li jiena bank għandi klijent, li jiena xi ħadd li nħossib l-investimenti għandi klijent, li jiena avukat għandi klijent, li jiena xi ħadd ieħor u għandi klijent, u dal-klijent jiena ma nagħtix każ il-provenenza tal-flus li għandu, ma l-provenenza tal-assets li għandu, u nibqa' dejsu xejn mhux xejn. Inkun korrett li l-ikbar problema, l-ikbar nuqqas hija l-kwistjoni ta' due diligence ta' hemm barra? Forsi ta' minn nispjega li meta nitkellmu fuq customer due diligence għandek numru ta' obbligi li titwettaqhom meta inti tingaġġa l-klijent. U mbagħad għandek numru ta' obbligi li tittagħmilhom waqt li l-klijent qed jagħmel attività miegħek. Naħseb illum il-ġurnata u anka fit-tibdil li għamilna fit-tip ta' supervision li nagħmlu. Inħossu li bħala settur irid jinvesti iktar fit-tip ta' due diligence li jrid jagħmel waqt li l-klijent qed jopera. Ġifieri li wieħed għandu jifhem il-klijent li jiġi ngaġġat x'tip ta' attività ħajjagħmel. Jekk għandu bżonn jitlob informazzjoni biex jifhem iktar fid-dettall għandha tintalab, jekk għandek bżonn tissustanzja b'dokumenti. Għandek titlobhom. U mbagħad importanti li inti waqt li qed issir l-attività tara li dak li qed jiġi dak li għaddej bħala flus huwa in line ma' dak li ddikjarek il-klijent. Unħossu li f'dak l-aspett għalkemm kien hemm improvements għad hemm nuqqasijiet li jridu jiġu indirizzati. U nemmnu li b'dak il-mod wieħed jista' jasal biex jidentifika każijiet suspettużi li jiġu rapportati. Ġifieri nħossu li għad hemm bżonn iktar investiment u iktar enfasi fuq dak li aħna nsejħu l monitoraġġ tal-klijent. Is-sentiment. Issa ovvjament kulħadd li kien qed jaħdem fis-settur tiegħi ħares minn ġewwa għal barra. U dak barra ħarsu l ġewwa ġifieri, imma mis-sentiment tiegħek dwar kif l-operaturi aċċettaw il-bżonn li iżidu due diligence. Kienet ta' ħafna tqanżieħ, ta' ħafna uġieħ ta' żaq, kif kien is-sentiment. Għax dak ejja nkunu ċari. Daw bil-fors kellhom jinvestu f'affarijiet li qabel ma kinux jinvestu fihom. Jisni jien qed ngħid qabel ma biex nagħmel dan il-programm għandi bżonn minflok tliet kameras għandi bżonn ħames kameras, seba' kameras. Issa daw iridu jżidu ovvjament ir-riżorsi umani, iridu jżidu l-ispejjeż, iridu jżidu. Ġifieri da x'kien is-sentiment tagħhom? Ifhem naħseb ma nistgħux ngħidu li kien proċess faċli. Ġifieri kif qed tgħid inti biex inti tkun compliant mal-liġi tittamel investiment kemm f'riżorsa umana biex ikollok nispeċjalizzati biżejjed biex jistgħu jaraw li bħal entità qed tadrixxi mal-obbligi tiegħek u anke nispeċjalizzati biex jgħinuk tidentifika attività jew transazzjonijiet li jkunu suspettużi. Ġifieri hemm element ta' investiment ta' dak it-tip. U kik kelli neġa' nistaqsik, forsi kienet meta tħares lejn l-aġġustament tal-industrija tagħna. Qed jaġġustaw jew le? Jien naħseb l-aġġustament kellu jagħmlu kulħadd. Ġifieri bl-istess mod kif l-affarju evolva fl-aħħar snin. L-istess kellhom jagħmlu l-operaturi. Issa, tajjeb li ngħidu li kien operaturi li kienu willingly li jinvestu. Kien oħrajn li kien hemm biss bżuhom biex jinvestu, kien oħrajn li qabdu u ħarġu, għamlu exit. Ġifieri jew marru f'pajjiż ieħor jew pratikament itterminaw il-biżniss tagħhom. Però min-naħa tagħna naħseb tajjeb li nsemmu wkoll li qegħdin naħdmu ħafna mal-operaturi llum għandna. A training and outreach team, iġi pratikament team ta' avukati, ħames avukati, li daw jipprovdu servizz billi. Jekk għandhom bżonn problema u jċemplu, nirrispondu nipprovdu il-kjarifiċi li hemm bżonn. Jekk għandna qed noħorġu guidance fejn qabel ma konniex noħorġu guidance jew konna noħorġu guidance darba f'sena, pereżempju llum qed noħorġu tlieta erba' f'sena u naħdmu anke ma' representative bodies ta' dawn is-setturi, jiġifieri representative bodies. Qed jgħinuna niddraftjaw il-guidance biex aħna nkunu nistgħu nigwidaw l-setturi.
Illum ukoll through a public private partnership qed naħdmu min-naħa tal-analiżi. Ġi morna step fejn ġieli konna analiżi u naħdmu wkoll jew mal-banek jew ma' setturi oħra billi nġibuhom madwar mejda magħna. Ngħidulhom isma' aħna ngħidu analizzaw id-dejta kollha. Qed ngħidulkom xi tridu tagħmlu biex tgħinuna u tirrapportawna accordingly. Ġieri it's a lesson, it's a hands-on experience ta' kif nitalmu aħna u jitalmu huma to be fair biex inkun fair ukoll. Ġifieri nitalmu huma billi aħna jaraw kif qed nagħmlu l-analiżi tagħna u għalhekk huma mbagħad ikunu jistgħu jimprovjaw l-ongoing monitoring tagħhom. U nitalmu aħna xi tuna wkoll taste ta' x'inhu jiġri fis-settur rispettiv. U hawnhekk ta' minn nirringrazzjaw ukoll l-diversi representative bodies, għandna diversi representative bodies li huma seri qed ituna gwida saħan sitra offrew li anke jagħtu training lin-nies tagħna biex anke jifhmu b'mod iktar effettiv. Is-setturi rispettivi għax inti tinsiex insurance investment għandek bħal l-IFSP, il-Malta Institute of Accountants, l-MBA, il-Malta Bankers Association, il-Notarial Council, għandna il-Finance Malta, l-lum qed naħdmu magħhom ukoll. U għem entitajiet oħra, ġifiri, ma tinsemmi kulħadd biex xejn. Billi tinsal xaħat ma jkun ġara xejn. Ħalla ddu għall-break qasir, ifakkarkom intaraw extra site. Ifakkarkom ukoll bil-Facebook page tagħna tkunu tridu taddu xi kummenti, kummenti mistoqsijiet. Nieħdu pjaċir naraw il-kummenti tagħkom, mistoqsijiet tagħkom ikollna ovvjament raġuni għalfejn anke nsemmuh il-programm. Wara l-break inkomplu diskussjoni nitkellmu dwar il-futur tal-FIU, fis-sens mhux il-futur iktar il-funzjoni fis-snin li ġejjin anke vis-a-vis attivitajiet ġodda semmejna l-Bitcoin pereżempju, semmejna affarijiet ġodda fl-ekonomija, kemm se jkunu kif jista' joperaw f'tip ta' atmosfera jew ambjent fejn l-affarijiet inbidlu. Nitkellmu wara l-break. Jekku tafu kem batej u minxie xaddej. Jekku tafu kem batej u minxie xaddej. L-ħar parte tal-programm, il-lum edin fl-uffiċini tal-FIU. Edin hawnhekk biex nitkellmu ma' żewġ personalitajiet li huma kruċjali fix-xogħol fl-FIU. U xtaqt nibda inkompli xogħol ma' Alex. Apparti li nixtieq nitkellem dwar issa l-FIU fis-snin li ġejjin. Ma nistax ma nistaqsix fuq il-kwistjoni tal-FATF, il-konklużjoni tal-FATF. Ċertament l-FATF kien hemm ħafna suġġerimenti, konklużjonijiet u f'dak li għandu x'aqsam ma' ċerti aspetti leġislattivi. Kien hemm affarijiet li kienu kif jgħid l-Ingliż we ticked all the boxes. L-FATF, l-FIU ticked all the boxes in that regard, f'dak ir-rigward. Ma mbagħad kien hemm affarijiet oħra li ma kienx hemm. Kien hemm ukoll concerns, suġġerimenti, tħassib dwar ċerti affarijiet li nuqqas ta' implementazzjoni. Forsi tispjegali mill-perspettiva tal-FIU fejn wasaltu biex ikolkom 10 out of 10 u fej f'affarijiet oħra hemm lakunas, hemm bżonn li nieħdu aktar passi. Forsi tajjeb nibdew nispjegaw minn fejn tlaqna. Ġifieri da beda kollox mir-rapport tal-Moneyval li ħareġ fi 2019 li kien rapport wara routine assessment li kien li ssir b'mod regolari kull tant snin. Dak ir-rapport identifika ċertu nuqqasijiet fil-leġiżlazzjoni tagħna, ġifieri dak li hemm on paper. U hemmhekk minn 40 rakomandazzjoni kellna 9 fejn kellna difetti fihom. F'dak l-aspett illum il-ġurnata tajjeb li ngħidu li Malta hija wieħed mill-ftit pajjiżi jekk mhux l-unika pajjiż madwar id-dinja fejn m'għandha l-ebda rakomandazzjoni li hemm nuqqasijiet fiha. U mbagħad hemm l-aspett tal-effectiveness, jiġri kemm fir-realtà dak il-liġi qed inħadmuha fil-prattika u fil-funzjonijiet tagħna. Hemmhekk tajjeb ukoll li ngħidu li saru riformi kbar u sar ħafna xogħol. Ġifieri fi 2019 il-Moneyval kienet minn 11 il-prinċipju għax tajjeb ngħidu l-assessment tal-effettività jsir fuq 11 il-prinċipju. Minn 11 il-prinċipju il-Moneyval kienet identifikat li kellna nuqqasijiet f'9 minnhom. Wara sena u nofs minn meta ħareġ il-rapport tajjeb li ngħidu li l-FATF kienet konvinta li Malta indirizzat
kull rakkomandazzjoni li kienet marbuta ma seba minn dawk id-disa prinċipju. U tajjeb li ngħidu fuq dawk iż-żewġ prinċipji l-oħra. Għamilna riformi wkoll sar tal-punt li l-FATF wkoll kienet konvinta li saru żviluppi f'ħafna mill-rakkomandazzjoni. Qed issemmi dawn l-affarijiet kollha li huma pożittivi. Ma' xorta waħda spiċċajna bit-tikketta ta' grey listing. Li ovvjament hija xi ħaġa li hemm barra dik hija t-toma, in-nies ħarsu lej dik il-headline u baqgħu b'dik il-headline. Il-politiċi fil-kamp politiku u f'dibattitu politiku kulħadd ovvjament jitfa' il-blal li xurxin. Dil tal-grey listing. Kif nistgħu noħorġu minnha? Nistgħu noħorġu minnha dalwaqt jew irdu nistennew ferm iktar. Tajjeb li forsi nispjegaw x'inhu huma. Il-punti li baqa' pendenti ma' l-FATF. Illum l-FATF li qed tiġi minn Malta huwa li jsir iktar xogħol biex niġġieldu l-evażjoni tat-taxxa, jiġri bħal FIU li naħdmu iktar fuq każijiet evażjoni tat-taxxa biex nassistu l-pulizija u minnaħa tal-pulizija li jkun hemm iktar forzar tal- li qiegħ nkunu ċari, iktar entitajiet jew nies jitressqu. Ovvjament, investigazzjonijiet u prosekuzzjonijiet fejn identifikaw każijiet ta' evażjoni tat-taxxa. Meta nitkellmu dwar evażjoni tat-taxxa, jekk ma jimportax nistaqsi. X'qed nitkellmu dwar evażjoni tat-taxxa għax ħankun sinċir. Hemm differenza bejn evażjoni tat-taxxa li hija maħsuba xi ħadd jiftaħ jew jipprova jiftaħ kumpanija f'dominju fejn hemm iktar possibilità li jitjeva tat-taxxa. U evażjoni tat-taxxa lokali qed titkellmu fuq liema livell qed titkellmu hawnhekk. Ovvjament naħseb tajjeb li ngħidu li infatti da identifikat fl-action plan tal-FATF li l-ikbar concern li għandha l-FATF huwa in relation mal-użu ta' Malta biex jiġu maħsulin proceeds ta' evażjoni ta' taxxa li sseħħ barra minn Malta. Jiġri dak huwa wieħed mill-ikbar concerns li għandha l-FATF. Jiġri ovvjament dak qed jirrifletti ruħu fil-pjan tagħna li niżguraw li kemm jista' jkun Malta ma tintużra l-dak l-aspett. Meta semmi dit-tip ta' attività, fejn l-iktar qed inħarsu? Lejn liema tip ta' attività? Ma rridx nagħti, ma rridx insemmi attivitajiet biex ma nitfaxxi xi delikat fuq xi attività. Ma ċert hemm hemm ċerti attivitajiet meta qed issemmi flujej minn barra, liema tip ta' attività jiedi? Klijent jiġi ġo bank, attività li qed issir Malta? Mela, naħseb hawnhekk tajjeb li niċċaraw li l-FATF ir-rakkomandazzjonijiet tagħha fuq il-punt tat-taxxa kienu sabiex Malta tindirizza serious tax evasion cases. Mela hemmhekk mhux qed ma jridu nix nifukaw fuq affarijiet ta' taxxa li huma peti li huma żgħar. Għal dan ir-raġuni bnejna qafas, bnejna pjan ta' azzjoni sabiex insaħħu l-ġlida tagħna kontra l-evażjoni tat-taxxa li hija serja. U hawnhekk mhux biss mill-lat investigattiv biss, imma saħħa ħana kif nagħmlu risk assessment tagħna, kif saħħa nsitra ħa ninvestigaw nanalizzaw daw it-tip ta' strutturi. Jiġri Malta bħala International Financial Center kif nafu għandna diversi nies barranin li qed jissettjaw kumpaniji Malta sabiex jista' jkun hemm ir-riskju sabiex huma jevadu t-taxxi fil-pajjiżi tagħhom. L-FATF qed tgħidin nisma' iffukaw qaraw min hu leġittimu u minn mhux. Jiġi ma jistax ikollok 25,000 kumpanija hawn Malta ssettjata minn nies barranin u daw kollha għandhom struttura perfetta u m'hemm l-ebda issue ta' taxxa. Ok, fuq dal-punt partikolari, għax importanti dal-punt partikolari, aħna titkellmu fuq klijenti, nixtieq li tippreċiżali dal-affarijiet li ġejjin minn pajjiżi li huma regolati diġà, qed nitkellem issa pereżempju Franċiżi, Taljani, Ġermaniżi, qed nitkellmu fuq dat-tip ta' nies, jew qed nitkellmu fuq nies li ġejjin barra mill-Unjoni Ewropea. Mela, aħna qed naraw kollox, però ta' min jgħid li l-ikbar tliet pajjiżi nies mill-iktar pajjiżi li qed jissettjaw kumpaniji Malta aw anke da joħroġ anke mir-risk assessment li nkunu għamilna anke biex hemm reġistrat mal-kumpaniji tat-taxxi għandek pajjiżi bħal Italja, bħal Ġermanja, bħal l-Ingilterra u pajjiżi oħra Ewropej. Però mbagħad hemm ukoll pajjiżi minn li huma barra l-Unjoni Ewropea li għandna għalkemm l-ammont huwa eżgħar, però għandna ammont sostanzjali ta' nies li minn dawk il-pajjiżi qed jiftu kumpaniji. Jiġifieri jekk nippreċiża dal-punt partikolari, aħna qed nitkellmu dwar nies li qed jagħmlu minn kollox biex jevotaw it-taxxa f'pajjiżhom.
u qed jużaw Malta bħala platform biex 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 ridu nagħmlu differenza, ridu nagħmlu differenza bejn dak li jsejħ tax planning u bejn tax evasion. Ġifieri aħna rridu naċċertaw ruħna li mhux ħadd qed jippjana kif iqassam il-flus tiegħu li ultimately mbagħad anke qed jieħu refunds minnhom Malta mbagħad ħajħallas it-taxxa fuq id-dividends li qed jirċievi fil-pajjiż tiegħu, dak mhuwiex l-oġġettiv tagħna. L-oġġettiv tagħna huwa għandna nies iva li jew qed jinflejtjaw ir-revenue tagħhom li ġej minn pajjiż ieħor qed jitfaħħu kumpanija Malta u jħallu hemm. Just biex jaħbu s-source u biex ikollu layering nkunu parti mill-layering tagħhom. Ġifieri hemmhekk wieħed irid jidentifika dawn it-tip ta' każijiet, każijiet ukoll għax kultant huwa rekomandazzjoni oħra tal-FATF lill-bio pereżempju nkun qed nidher jien imma ultimately kumpanija Telex, jew pratikament qed nikkumbaċċaw daw iż-żewġ affarijiet sabiex tru edita analysis ta' dawn l-istrutturi kollha u anke ġifieri mhux qed nifukaw biss fuq il-barranin imma anke fuq Maltin għax ir-rekomandazzjoni hija kemm fuq domestic u kemm fuq foreign. Però l-iktar fuq domestic kien diġà qed naħdmu fuq każijiet u għandna riżultati. Fuq il-foreign ma tantx kellna riżultati, hemmhekk allura issed nintensifikaw ix-xogħol tagħna fuq dik l-erja. Kien hemm enfasi wkoll minn ħafna minn dan diskors dwar flus li huma relatati mat-terrorizmu. Ġifieri flus li eventualment waslu għat-terrorizmu. Ma jiena ħankun sinċir. Qatt ma smajna b'każ partikolari dirett fejn kien hemm relazzjoni flus relatati mat-turizmu, jew qed we're missing something hawnhekk kif jgħid l-Ingliż. Ġieli rċevejna STRs li jkunu relatati mal-finanzjament ta' terrorizmu, meta jkun dawk it-tip ta' każijiet. Jew inkella anke nassistu lill-pulizija anke l-Counter Terrorism Unit fuq ċertu każijiet, aħna dejjem nieħdu dawk huma top priority cases tagħna. U nassistu u anke l-kooperazzjoni tagħna ma' affarijiet barranin hija eċċellenti f'dak ir-rigward. Jiġifieri m'hemmx ftit, m'hemmx ħtut at the point li qed naraw transazzjoni li hija sospettuża x'marbuta ma' finanzjament ta' terrorizmu. Daw jirferu għal percentage żgħir tax-xogħol tagħkom? Proporzjon żgħir ħafna, però huwa top priority għalina. Jiġifieri u ħafna midrar dejjem hekk sejjer l-ammonti ma jkunux miljuni. Jiġifieri qed nitkellmu fuq ammonti ta' 600 euro, 500 euro biex wieħed jivvjaġġa minn post għal ieħor, eċetera. Però hemmhekk il-kooperazzjoni, ġifieri in-nies li jiġu skrutinizzati l-listi ma' pajjiżi barranin, eċetera, hija eċċellenti u naħdmu b'mod kooperazzjoni effettiva kemm għabbażi lokali imma iktar u iktar għabbażi bażi internazzjonali. Fadal li literalment 3 minuti u għax tarilna l-ħin, sinjal tajjeb li simna xinejdu u ċertament ħafna mistoqsijiet li ma kellix ċans nistaqsi dwarhom. Daw 3 mistoqsijiet mod fil-qosor. Ċerti attivitajiet ekonomiċi li konna tant nitkellmu dwarhom, ħansemmilek xi ħaġa partikolari, Bitcoin. Bis-sistemi li intom bil-kultura li qed tiżiraw daw tip ta' ekonomiji m'għandhomx futur mhux hekk? Ma naqbilx kompletament. Ġifieri aħna rridu nibnu ambjent sigur kontrollat fejn dawn it-tip ta' businesses ikunu jistgħu jiffjurixxu. Li ma rridux huwa li jkollna ġungla. Ġifieri pratikament ma rridux nattiraw l-imbarazz, rridu nattiraw il-kwalità. Ġifieri għandna qafas regolatorju tajjeb ħafna anke meta komparat ma' pajjiżi oħra, għandna l-Kummissjoni Ewropea li qed taħdem magħna kemm mal-MFSA u kemm magħna anke biex jieħdu ċertu inizjattivi li daħħalna fil-qafas regolatorju tagħna jidħol fil-qafas Ewropew li ħajkun qed jiġi rikkomandat. Ġifieri ma naqbilx, naqbel li fejn ikollna s-setturi aħna m'għidin xaw biex inkissru l-biznis, aħna qegħdin hawnhekk biex il-biznis leġittimu kompli jikber u jiffjorixxi. L-aħħar mistoqsija two in one, jekk inħares lejn l-attività l-iżvilupp tal-FIU u nagħmel graf. F'liema parti tal-graf qegħdin intom? Il-ħaqtu l-plateau, qegħdin ilħaqtu l fuq, fadlilkomx tikbru. Wasaltu, kif? Ħalli għal Alex, għaxu strategy and policy. L-ħar mis-sosija ma tal-ħar nistaqsi għal Alex, Alex, xtaħseb? Naħseb li f'daw l-ħar snin, kemm minħabba numru ta' rekomendazzjoni internazzjonali li sarunna.
minn diversi għaqdiet. Seħħu numru ta' reformi, specialment me 2018 l-għawek. Ovvjament bħalissa għanna volum ta' xogħol kbir relatat mal-election plan tal-FADF li għadnaħdmu fuqu, però x-xogħol tagħna bħala awtorità huwa li naslu f'punt fejn nkunu ndirizzajna dawn il-rakkomandazzjonijiet kollha li għatanna pendenti u naslu f'sitwazzjoni fejn nkunu nistgħu nkunu iktar proattivi. Ma laqtux il-quċċata tal-grafiċi. Ovvjament qatt ma tista' tgħid li wasalt naħseb. Ma nkun korrett li ngħid li qegħdin viċin. Jien naħseb tajjeb li ngħidu li at the point li nkunu ħreġna minn ġol grey list. Iktar mill-li ġiri fil-manifa stajna ġibna. Dik fil-sosja li m-respondajt nix. Kemm jirrealistika nħorġu? Ġej, mela. Fil-manifa stajna ġibna 55 u konna kienu jtuna passmajt. Pero morna taħt il-50 u bekk irġivejna rekomendazzjonijiet. Ma l-FATF irridu nġibu 100 out of 100 biex nħorġu mill-lista grisa. U kemm jirrealistika li nġibu għadi? Ġviri għanna pjanu għet n-implementaw. Ġviri ma naħsibx li għaxa ħagħan possibli. Kifu medin xaw. Issa, fuq dati, eccetera, kien hemm ħafna minn qed jipproġetta, jien li nistgħu ngħidu li l-inqas pajjiż li dan kien 18-il xahar. Issa aħna qed nittargetjaw jew li nkunu ndumu daqsu jew li ndumu inqas minnu. Però l-pjan u l-istrateġija li għandna diġà bdejna naħdmu, ġifieri ma m'għandniex tliet xhur ta' sajf ma m'għandna xejn, ġifieri bdejna naħdmu anke waqt li konna dejjem fil-proċess tal-FADF. Se literalment se jkolli nagħmellek l-aħħar mistoqsija u titwiġibni f'minuta għax qaskadinna ħin. Jekk nerġa' niltaqa' miegħek sena oħra, inti x'tixtieq li tgħid u x'tixtieq li jaħsbu n-nies dwar l-FAU? Jien naħseb. Kif kien niltaqa' miegħek sena oħra, niltaqgħu Settembru l-2022. U jiena nistaqsik, x'tixtieq li tgħid dwar fejn wasal bħall-FAU u li kif in-nies jaħsbu l-FAU? Jiena naħseb l-FAU dejjem għamel xogħlu. Ġifieri dik u naħseb importanti li dik tibqa' hemmhekk, anzi nkomplu ninfrinaw biex nagħmlu prodott aħjar. U biex ngħinu lill-pulizija u lis-settur ukoll. Ġifieri din xgħu biex nirrapportaw in-nies jew waħlu l-multi manka biex il-business kompli jikber. Ġifieri dak huwa l-aspett attiva tagħna u biex naslu hemmhekk. Naħseb irid kif semma Alex iridu nkunu proattivi u rridu nkunu nixprunaw aħna li s-settur jikber. Ġifieri qed ninvestu ħafna fi training, qed ninvestu f'hand holding, qed ninvestu public-private partnership, ġifieri naħseb dik hija waħda mill-areas li rridu forsi se oħra nkun nista' ngħidlek li isem hemmhekk investejna u hija xi ħaġa li l-flagship tagħna bħala inizjattiva. Ġifieri li iktar mill-li l-ġlieda nagħmluha waħedna ikollna s-setturi magħna f'din il-ġlieda fl-imkien li diġà qegħdin hemm, imma nkunu qegħdin naħdmu madwar mejda waħda. Alex Mangione, Head of Policy and Strategy, ningrazzjak tal-li sibt il-ħin li nitkellmu u niċċaraw naħseb ħafna affarijiet, ħafna punti interessanti. Kenneth Farrugia, Direttur FIU, ningrazzjak tal-fatt anke li kont apert biex tirrispondi ħafna mistoqsijiet. Ċertament ma rispondinix kollox, ma naħseb li t-telespettatori tagħna hemm biżejjed bidher xi modu. Grazzi lilkom. Grazzi lilkom li kontu magħna. Ibqgħu magħna wara programm Minuta Brussell. Minuta fejn nitkellmu dwar l-aħħar tarif mill-Parlament Ewropew. Grazzi, nkunu magħkom nhar il-Ħamis dejjem fuq TVM, dejjem fuq Extra Life. Jekku tafu kemm batej u minxi xaddej. Vot kritiku fil-Kumitat tal-Impjigi tal-Parlament Ewropew, l-MP Eliksa Ġussaliba kiseb l-approvazzjoni fuq żewġ proġetti Ewropej li se jwittqu it-triqa direttiva Ewropea dwar id-dritt ta' skonnessjoni u telework. U qal li l-budget tal-Unjoni Ewropea u opportunità biex il-klim jissarraf f'azzjoni u jiġi żgurat li l-inizjattivi ta' politika, prioritajiet u proġetti ta' riċerka tal-Unjoni Ewropea jkunu finanzjament xieraq u jkunu jistgħu jiġu materializzati. Fil-kapaċità tiegħu bħala x-shadow rapporteur tal-grupp ta' soċjalisti u demokratiċi fil-Kumitat tal-Impjigi, l-MP Ġussaliba propona żewġ proġetti kbar biex tinġabar evidenza fuq skala kbira li jġibu lill-Unjoni passi eqreb lejn direttiva Ewropea dwar id-dritt ta' skonnessjoni u inizjattiva leġislattiva dwar it-telework.
Wara l-votazzjoni l-MP Aġu Saliba esprima s-sodisfazzjon tijaw għal-fat li l-maġġoranza tal-gruppi politiċi appoġġaw il-proposti tijaw li serjatu l-opportunità li jimmaterializzaw dawn il-proġetti importanti. Fjannar ta' din is-sena l-Parlament Ewropew kien diġa approva b'vot qawwi r-rapport tal-MP Laburista favuri dritt li wieħed jaqta' mix-xogħol billi ma jweġibx emails jew jirċievi telefonati, pereżempju fil-ġranet li matulhom ma jkun xogħol. Fil-vot kien hemm 472 vot favur, 126 kontra u 83 li jastjenew. L-istess żmien Aġu Saliba kien iddeskriva dan il-vot bħala pass storiku għall-ħaddiema Ewropej. Kienet dik il-votazzjoni li waslet biex dak li hu deskritt minn bosta bħala dritt tal-ħaddiema jsipruvu fuq l-Aġenda Ewropea.